Malfejn ngħidilkom li hemm konflitt, hemm ġlieda bejn il-verità u l-falsità, bejn is-sewwa u l-ħażen. Din il-klaxjatura nafu biha u tnikkitna f'ċertu sens kif Alla li ħalaq kollox tajjeb. Id-dinja tiegħu hija żbranata bid-dnub. Id-dnub tagħna il-bnedmin, il-qerq, il-gideb, sfaxxat. Ġwanni jiddeskriv dis-sitwazzjoni fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu meta jgħid illi id-dawl jiddi fid-dalma imma d-dalma ma fehmitux. U laqqas tista' tifhem lid-dawl. Difatt illum il-ġurnata għandna din il-moda ġdida illi dawk in-nies illi brieda tajba iwasslu l-bxara tajba lil ħadd ieħor jittimbrawhom illi dawn huma qegħdin jipprattikaw hate speech. Jiena nifhimha xort oħra. Il-hate speech ilu li beda fil-ġnien tal-Eden meta s-serb issuġġerixxa lill-Eva u qalilha jaqgħu tassew li ma tistgħux tieklu mis-siġar kollha tal-ġnien. Il-mibeda li Alla li jdaħħal id-dubju għal kelma awtorevoli tiegħu. Din is-sitwazzjoni hija bdiet mill-bidu u għadha magħna sal-lum. Huwa konflitt perenni fejn hawnhekk f'din il-silta illi rajna forsi ma tindunax mill-bidu imma għandna bażikament żewġ nisa illi ferħanin li marru ixandru l-xoxt ta' Kristu u mill-banda l-oħra għandna soldati korrotti li jippruvaw jaħbu l-verità. Araw dil-klaxjatura u Mattew ipoġġjomna flimkien biex nindunaw illi matul iż-żminijiet din ir-realtà rridu ngħixu biha nkunu konxi tagħha. Il-nisa illi qegħdin kważi jirtodu bil-ferħ imorru jiġru jipproklamaw il-ħajja mentri s-soldati jixxaħmu għax il-flus ħafna drabi f'did-dinja ta' qerq isolvu ħafna problemi. Jixxaħmu biex jiġħdu il-verità ċara u tonda. Il-messaġġieri fidili tal-irxoxtat f'kuntrast qawwi mal-irvellaturi beżana għaliex tkun vera beżan illi ma tkunx kapaċi illi tikkonfronta d-dawl u tħalli d-dawl idawlek. Ġwanni jgħid illi il-verdett huwa dan li ġiet dawl fid-dinja u l-bnedmi ħabbaw id-dlam aktarx mid-dawl. Imma għaliex? U jgħidilna stess għax l-emejl tagħhom kienu ħsiena. Iva, Ġesu irxuxtat mill-mewt, l-anġlu kien mqabbad biex jannunzja din il-bxara tajba u l-nisa qalilhom morru malajr u jgħidu lid-dixxipli tiegħu li huwa irxuxtat mill-mewt u wara sejjer qabilkom fil-Galilja hemmhekk se tarawh. L-ewwel tħabbira tal-irxoxt. U din il-missjoni fdata lil-nisa hija sew il-missjoni fdata lilna. Tinnotaw illi aħna nkarigati, aħna li issa imlaqmin f'din id-dilja l-vera. Aħna li Kristu huwa ħaj fina inkarigati biex dan il-faraġġ, dan l-inkoraġġiment ma ħalluhx inkoraġġiment privat għalija nnifsi ħangawdih jien waħdi imma hija kummissjoni pubblika. Tot għal kulħadd għaliex għax kulħadd jinsab fit-tlam u hemm bżonn li jinħareġ għad-dawl. Tot għalija u għal kulħadd. Għalhekk Ġesu qabel ma tala lura fis-smewwiet lid-dixxipli qalilhom ħadibdew minn Ġerusalemm u fil-Ġudea u s-Sammarija satru fl-art. U dan il-moviment illi il-bxara tajba tas-salvazzjoni titwassal il-bnedmin kollha għada sejra sal-lum. Bħalma n-nisa ġrew mill-qabar hekk aħna llum jeħtieġ li niġru.
Iva, nħares madwari, nħares li nifsi kultant, unajt, kemm aħna kajmana kultant li għanna din il-bxara tajba, li natu tama l-dawk li nsabu fil-witta dal-mewt u nibqaw ma nitħarkux. Id-dinja moribonda madwarna, għanna il-proklama tal-ħajja eterna, irridu bħal dawn in-nisa niġru. Maħniġ qegħdin ngħidu li hemm bżonn tmur fil-missjoni. Le, madwarek hemm għexieren mijiet ta' nies li tista' tilħaq bl-Evanġelju. Allura għandna l-istess sfida bħal dawn in-nisa. Li ngħidu lil din id-dinja appostata, d-dinja li vilment warbet minn Alla. Tat dara lill-Alla hija dinja xettika illi tqanqal mistoqsijiet u komplikazzjonijiet femmemx. U l-istess ħaġa hija dinja wkoll miskredenti. Dinja li tħobb tiċħad il-verità tal-Alla. Il-din id-dinja, ġifieri n-nies ta' madwarna, ħafna minnhom qraba tagħna, ħbiebna, jridu ngħidulhom aħna jien naf li Ġesu għar xoxtat u allura ma tistax tkun neutrali. Jew favorih, jew kontrih. Ġesu jgħidilna min ma jiġborx miegħi ixerred. Min mhux miegħi huwa kontra tiegħi. Ma tistax tibqa' fit-triq tan-nofs. Ġesu ir-xoxtat issa Ġesu jisforza lilek u lil kulħadd. Iġielna illi nuru fejn ninsabu. Jekk inti tibqa' indifferenti, ifisser li inti kontrih. Hemm bżonn illi bat ta' fidi turi fejn turi li inti temmen illi inti qed tafda f'dan il-Messija, f'dan is-Salvatur mibgħut apposta għalina f'din id-dinja, temmen u tadurah. Imma ħafna nies minkejja li simgħu jiġħdu u jirreżistu. Kif allura tista' tesprimi li jent favur Ġesu Kristu? Inti miegħu, inti fuq in-naħa tal-lemin biex niftehmu. Ħaturi hekk bl-imdiema. Jiġifieri li inti se ddur lejh għax taf li huwa l-ankra tas-salvazzjoni tagħna. Ġesu qabel ma tala lura fis-smewwiet lill-dixxipli qalilhom li intom ħatkunu xhieda tiegħi u ħatipritkaw jew xandru l-indiema għal maħfra tad-dnubiet. L-indiema li hija l-bieb li tgħaddi minnu biex takkwista il-maħfra tad-dnubiet mingħand Alla. U allura għalfejn forsi staqsini, għalfejn għandi nindem? Għalfejn għandi nagħmel dan il-pass illi naf illi se jibdil ħajti radikalment mill-qiegħ. Minix sa nibqa' ngħix l-istess stil ta' ħajja ta' qabel. Għaliex għandi nindem? Tweġiba sempliċi. Għax l-istorja din naqraw hawnhekk hija storja awtentika. Kif hija storja inventata. Kif hija storja ta' leġendi illi ġbarnihom flimkien. Le. L-iskrittura hija ktieb awtentiku. Ktieb illi issapporta il-kritika ħarxa, il-kritika salvaġġa ta' daw kollha huma kontrija. U xorta waħda ma jistgħux jgħidulna żballem, le ma tistax. Issa Voltaire, forsi xi wħud minnkom smajtu bih, awtur famuż Franċiż, kemm għala ħama kontra l-Kristjaneżmu u kemm qal u kemm kiteb. Vera dedika ħajtu biex jitmasħar u jirredikola il-Kristjaneżmu. Qal bl-iktibt kontra l-Kristjaneżmu jiena nimmaġina illi sa 100 sena wara mewti il-Kristjaneżmu kun spiċċa. Tifhem. Voltaire miet u daru fejn kien joqgħod f'Ġinevra fl-Iżvizzera. Daru saret dar illi minna joħorġu tracts evanġeliċi u Biblji għal 60 sena sħaħ. Alla tagħna għandu sens ta' umorizmu wkoll, mhux vera.
sens ta' umorizmu. Jiena ngħid għalfejn tindem għax l-ġrajja hija autentika u ħadd ma jista' jmirija b'raġunijiet sodi, b'raġunijiet li jgħaddu mit-test illi hija falsa. Ġwanni infatti jibda l-ittra tiegħu u jgħid dak li kien mill-bidu, dak li smajna, dak li rajna b'għajnejna, dak li osservajna u idejna messew dwar il-kelma tal-ħajja. L-ħajja kienet manifestata, kienet murija lilna, rajnija, nixdu għalija u nipproklamaw il-ħajja l-eterna li kienet mal-missier u kienet manifestata lilna. Ġwanni jgħid jiena messejtu l-Ġesu, tkellimt miegħu, rajtu, smajtu, ma tistawx tmiruni. U miegħu 11 oħra u Pawlu u mijiet ta' nies illi rawh imqajjem minn bell-imwiet. Ma tistax tmiri s-sewwa magħruf. Ma tistax tmiri illi x-xemx taħraq. Ma tistax tmerija. Għaliex? Għax dak huwa fatt. U l-istess ħaġa huwa fatt illi il-Ġesu, il-ħaruf talla, mod jgħadnu bietna Alla ivvindikaħ, Alla onoraħ billi qajmu minn bell-imwiet. Biex nerġgħu lura għal ġrajja tagħna, il-reazzjoni tan-nisa meta l-anġu qallhom morru malajr. Toqgħodux titnikru, toqgħodux taħsbuha, toqgħodux titlajjaw, morru malajr. U dawna telqu mill-qabar biża u b'fer kbir u ġew biex jannunzjaw dan lid-dixxipli tiegħu. Dawna kienu l-ewwel messaġġiera umani tal-qawmien. Żewġ nisa, Marja Maddalena, Marja l-oħra, għafi Marja l-oħra, min qara l-Vanġelu darba kien jaf min din Marja l-oħra, għana forsi ma nafux, ma Marja l-oħra. Illi xi privileġġ ingħatalhom illi jingħataw dan l-unur illi jgħidu għall-ewwel darba jwasslu lill-apostli u lid-dixxipli. Ġesu huwa ħaj, Ġesu huwa ħaj, Ġesu huwa ħaj. U dan għamluh bil-biża u fer kbir. Biża il għaliex raw il-qawwa tal-Alla manifestata. Alla li joħroġ il-ħajja mill-mewt. U b'ferħ il għaliex raw it-turija, esibizzjoni sabiħa tal-ħnina tal-Alla. Dinja l-opra tal-Alla favur tagħna. Bħalma jgħid fis-Salm 2 vers 11, servu lil-mulej bil-biża u jfirħu bil-roda, jista' jkun iva. Iva, aħna nafu x'ġifieri. Illi l-Alla nservuh bil-biża għax ħaqqu kull reverenza, imma wkoll nifirħu. Waqt li nirtodu qudiemu għax huwa Alla trement li jagħmel ġubijiet, li ħalaq id-dinja mix-xejn, li qajjem il-libnu mill-mewt. Fl-istess ħin dan għamlu biex aħna nifirħu bih u fil-preżenza tiegħu. Huma sejrin dawn in-nisa biex jannunzjaw lid-dixxipli, tafu d-dixxipli kienu Ġwanni jgħid li f'okkażjoni minnhom kienu magħluqin fil-kamra maħabba l-biżgħallu ma mhux jiġu jarrestawhom għax kienu dixxipli ta' Ġesu. Huma sejrin Ġesu imbagħad iltaqa' magħhom u qal insellmilkom. Huma sejrin Ġesu. Issa dawn diġà jemnuha l-aħbar illi Ġesu qajjem mill-mewt. U talli jemnuha ħadu l-premju tagħhom. Ġesu jiltaqa' magħhom fiżikament. Ħafna nies jirraġaw il-kontra. Qabel ma nara bħal Tumas, qabel ma nara u mmiss bidejja u ndaħħal subajja fil-pjagi tiegħu ma nemminx. Imma l-metodu it-tajjeb huwa dan, emmen. U mbagħad tieħu l-premju tiegħek billi tara dak li tkun emment. Għaliex għax il-fidi hija l-assigurazzjoni tal-ħwejjeġ li qegħdin nittamaw fihom. Hija ċertezza minn issa abbażi tal-kelma miktuba tal-Alla, dil-kelma għandha l-firma tal-Alla. Hija tiegħu. Allura nemmen imbagħad ukoll iva Ġesu jippremja l-fidi tiegħi. Jippremja l-fidi tiegħi. Il-Ġesu il-taqma dawn in-nisa tinnotaw li ma ltaqax ma' Qajfa u laqqas ma ltaqa' ma' Erodi jew ma' Pilatu jew ma' l-Imperatur ta' Ruma.
l-elit iltaqa ma' żewġ nisa اللي probabilment il-ġurnata ta' qabel kienu qegħdin inatfu d-dar u sajru. Ġesu iltaqa' mal-umli ma' dawk li leali lejh b'imħabba sinċira, b'imħabba sinċira. Dawna d-disċipli bħalhom jekk aħna ubbidjenti u lesti li nobdu bil-ħeffa mhux binkejja, nobdu bi prontizza, Ġesu jiltaqa' magħna fit-triq u jbarikna. U jbarikna. U l-ubbidjenza tagħna mbagħad jerġa' ssir oħla minn qabel. L-ubbidjenza dejjem ħelwa, dejjem xierqa. Ma Ġesu jiltaqa' magħna u jgħidilna insellmilkom, narafkom jiena, narafkom, naf bikom. Għandi din il-rabta magħkom, imbagħad l-ubbidjenza tagħna ssir jerġa' oħla. Meta Ġesu iltaqa' magħhom huma resqu qabdulu saqajh u adurawh. Provaw penġuha daqsxejn f'moħħkom din. Qabdulu saqajh. Bħalli kieku mulej titlaqx minna, aħna ħobbuk. Lilek għandna aħna. Qabdulu saqajh u adurawh. Alla l-ewwel qabel kollox irridna nadurawh, irridna narfuh bħal mewt tas-sew. Bħal mewt tas-sew. Alla l-oriġinatur, l-bidu, l-alfa u l-omega tal-fidi kollha tagħna. Ġesu qallu l-om, tibżawx imbagħad, tibżawx. Morru annunzjaw lil-ħuti. Għaliex tibżawx? Din kienet esperjenza tremenda. Illi raġel mislub u mitfun fil-qabar ta' Ġuseppi minn Arimatija. Illi joħroġ mill-qabar kieku jien nibża. L-ewwel reazzjoni tiegħi ngħid mamma mija x'ġara. Ma tibżawx. Tibżawx. Il-Ġesu ineħħielna l-biża. Jatina sliem Alla u wkoll jiddepożita sliem ta' Alla fina. Iva forsi matul il-mixja tagħna din id-dinja peress li hemm dan il-konflitt, din il-gwerra għaddejja bel-verità u l-falsità. Kultant iħossuna ngħejjew li dejjem irridu qisna nikkumbattu kontra l-ħażen. Imma kif jgħid fis-Salmi, il-biki jista' jdum għal-lejl wieħed, imma l-ferħ se jiġi filgħodu. U dik hija t-tama tagħna. Bħalissa hija forsi mixja fejn jispontanna dmuħ, anke Ġesu spontalu dmuħ, żgur quddiem il-qabar tal-Lazzaru. Meta ra l-dnub għal xiex wassal. Bħalissa bid-dmuħ, imma il-ferħ se jiġi filgħodu. Il-ferħ tal-qawmien meta Ġesu l-ewwel frott u aħna aktar tard se nkunu wkoll imqajma mill-mewt bil-qawwa omnipotenti ta' Ġesu Kristu. Ir-reazzjoni ta' dawn in-nisa kienet allura ima spontanja li għal marka tal-fidi vera. Il-fidi vera tinaraf meta aħna tqanqalna biex inqimu lill-Alla. Tqanqalna biex aħna nixteħtu qudiemu bħalma jgħid f'Salm 95, ejjew ħanqimu u ninżlu fil-baxx. ħaninżlu għal kubtejna quddiem is-sit li għamilna. Is-sit li għamilna aħna tbiedna minnu u dak l-istess sit fettixna biex nerġgħu lura fih dan. Xi storja sabiħa din illi minna għandna sehem mhux vera. Però mhux kollox huwa wartu sar kif qedtilkom hemm il-konflitt, hemm min ma jaqbilx, hemm min jirreżisti, hemm min jipprotesta fosthom l-qassisin l-kbar, l-anzjani illi xejn raw li Ġesu qam minn belli mutuma kienu diġà semgħuhom ifhommu din u għalhekk rridu l-qassa u talbuha minn Pilatu, qassas il-qabar għax hekk qal ħajqum wara 3 ijiem. U flok ma qalu ilm. Wow, vera, bħalma qal. Hekk ġara u allura nemmnu. Mhux talli m'emmnux, talli baqgħu jirreżistu. Għaliex, ma għaliex? Għax id-dlam ma jifmux lid-dawl. Għalhekk aħna dejjem insostnu illi il-salvazzjoni tagħna mill-bidu sa tmiem hija l-opra ta' Alla għalina.
aħna ma nistawx minna nfusna u bil-ħila tagħna inwieġbu għall-Evanġelju, m'għandniex il-ħila morali, m'għandniex, ma rridux lil Ġesu. Tgħidli ma jiena rridu żgur għax il-grazzja talla laħqitek. Il-grazzja talla laħqitek. Ma dawn l-assisa flok ma qalu provajna nżommu fil-qabar imma mhux hemm issa. Marru jirrapportaw x'ġara u l-mexxejja flok emnu ftehmu kif se jissopprimu l-verità, kif se jifgawa l-verità. Kif se jifgawa. Xi ħadd qal ma nasibx li qala Thomas d'Aquino direttament ma huwa ħsieb miġbur minn dak li kiteb. Għan-nies li għandhom il-fidi minn għand Alla, isimgħu għadi. Għan-nies li għandhom il-fidi minn għand Alla, ebda spjegazzjoni minn neċessarja. U vera jiena, mhux ħafna tispjegali dak li naqra. Dan huwa l-verità tal-Alla. U nilqaħħa bil-ferħ. Iżda l dawk mingħajr fidi ebda spjegazzjoni possibbli. Għal dawk mingħajr fidi tista' mhux tispjegalhom għax jekk ma jridux jemnu mhumiex jemnu. Min ma jridx jemmen dejjem se jsib skuża, dejjem se jsib xi protest, dejjem se jiskapula u jirreġetta il-verità imqar meta l-provi huma tant ċari qudiemu. Jekk hu deċiż ma jemminx, mhux se jemmen. Mhux se jemmen. Ġesu l-Semitew darba għalilhom kif tistgħu temnu? Kif tistgħu temnu? Intom li tfittxu glorja minn għand xulxin u mhux il-ġieħ li jiġi minn għand Alla waħdu. Dawn is-soldati kienu imxaħmin b'makakkerija kbira jkolli ngħid. Ejdu id-dixxipli tiegħu ġew bil-lejl u serquh waqt li aħna konna reqdin. Kif taf iserquh jekk kontu reqdin, skużi? Ir-radikolaġni tal-falsità hija lampanti. Imma jassigurani jgħidu li jekk il-Pilatu jisma' dwar dan, ħammorru aħna nitkellmu għalikom, nissodisfawh, neħilsukom mill-inkwiet, tinkwitaw xejn. Tinkwitaw xejn. Il-gideb li huwa r-refuġju tal-boloħ, ngħidlu jiena. Li inti tmur tistken ġo gidba u taħseb illi hemmhekk inti sikur. Però l-aġir tagħhom kif is-soldati u l-mexxejja illi pruvaw jaħbu jew jostru il-realtà tal-qawmien li turi il-ribellioni fil-qalb umana, mhux vera. Ir-ribellioni fil-qalb umana. Ġesu qal illi x-xitan huwa l-missier tal-gideb. Mnejn ġi l-gideb? Mnejn ġi t-tawwiġ tal-verità? Mnejn ġi n-negazzjoni tal-verità? Li tajt il-kontra tal-realtà. Ix-xitan huwa missier il-gideb. Għal darbohra il-tlaxxjatura bed-dlam u d-dawl. Iva dana infatti kien l-ewwel tentattiv biex il-Vanġelu jisfa mitfi. Għax jekk inti tiċħat il-qawmien mela m'għandekx Vanġelu. U l-istess ġara u għadu jiġri sal-lum. L-apostli nfushom minn kmieni darba pereżempju meta Pietru u Ġwanni fejqu raġel zopp minn twelidu u taf id-daqqa u l-ħin qamu beda joqmos u jisfen u jifaħħar l-Alla u plejtu sħiħ fit-tempju. U Pietru ħatta fl-okkażjoni xandar l-Ġesu għajja mill-mewt tifhem sifaw arrestati. U l-mexxej qalulhom qisu li ma tgħidu ebda kelma tkomplux ix-xandru għadin li Ġesu għamel bellimwiet. U Pietru qallu nini. Mhux hekk tgħid? Aħna ma ħanobdu lil-bnedmin jew il-Alla. Kemm hawn nies li jobdu l-bnedmin ħasra. Mhumiex lesti illi jaqilgħu il-hate speech. Meta jafu illi finalment il-bużżieqa se tinfaqa, vera? Tista' tinsata fil-bużżieqa u tħossok komdu, imma l-bużżieqa finalment se tinfaqa. Proverbi 12 vers 19. Il-xoftejn tal-verità se jkunu stabbiliti għal dejjem. Għalhekk għandna ħobbu għall-verità. Min jitkellem
u jħaddan u jipprattika l-verità se jkun stabbilit għal dejjem. Iżda l-sin giddieb huwa l-moment wieħed biss. Il-sin giddieb, n-nies li jibnu l-imperi tagħhom fuq il-gideb u l-ingann u l-makakkerija finalment se jitkaxkru l-hemm mal-ħamra. Se jitkaxkru l-hemm. Huma qegħdin jaġixxu bħalli kieku għandhom barmil ilma u għad jippruvaw jitfu x-xemx bil-barmil tal-ilma. Ma tarax. Daqshekk jieħu tista' xejjen il-verità tal-Evanġelju. In-nies li kienu bil-qiegħda fid-dalma, hawn aħna konna bil-qiegħda fid-dalma. Raw dawl kbir u lil dawk bil-qiegħda fl-art u fid-dell tal-mewt żerna fuqhom id-dawl u għalu kif jista' ħajjitna tibqa' l-istess. Kif jista' jkun? Meta żerna id-dawl fuqna. Kemm huwa futili, kemm huwa bla sens, assurd illi tiċħad jew tipprova taħbi illi l-qabar instab fwejt. Illi Ġesu ħareġ rebbieħ vittorjuż fuq il-mewt. Dil-ħrafa ġiet ċirkolata fost il-lut, qatt ma saret kredibbli. Għandna pereżempju l-Ġustinu l-Martri li għex madwar s-sena 150 illi jgħid illi din l-istorja għada ddur fost il-lut. Imma bil-mod intfiet. Għaliex? Għax ix-xoftejn giddieba huma l-mument biss. Mhux vera. Il-gidba hija bħal ċappa borra. Il-borra snow m'għandniex Malta. Aktar ma tagħmel ballun u aktar ma tgerbu dak il-ballun x'jiġrilu aktar jikber. Imma l-verità hija bħax-xemx. Dak il-ballun illi kabbartu id-dewbu dak il-ballun. Id-dewbu. U din nafu mill-esperjenza ma kont Ohio u konna minna snowman biex speċi daċen tal-oba, tifhem. U kien sabiħu għamilnilu l-qasba u kollox u l-karrottu. U wara jumejn ma stab xejn. Il-xemx tal-verità dewweb kull falsità. Tħarsux lejn sa xiber mneħirkom, ħarsu l-bot. U għaraw illi Kristu irxoxtat. Illum huwa emnut, mill-bidu kien emnut, u jeleb fuq kull kospirazzjoni umana. Il-bnedmin jixxewxu fl-imkien, jagħmlu kumplotti fl-imkien kontra l-verità qatt ma jnaxxilhom. L-imperi waqgħu, ix-xettiċi bħalma kien Voltaire u miegħu ħafna oħrajn jitmasħru u jintilfu. Ma s-Salvatur tagħna huwa rxoxtat u jirrenja għal dejjem ta' dejjem. Bħalma qal l-Anġlu Gabriel lil Marja illi il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru jisaltan fuq dak it-tron għal dejjem ta' dejjem. Il-gideb idum għal staġun wieħed. Aħna sa jumejn ilu konna qegħdin ngħidu uff xi sħara u kulħadd jimsaħ l-għaraq vera, issa beda jaqleb. Staġun jgħaddi. Imma l-verità tal-Alla tipprevali. Il-verità tal-Alla tirbaħ. Ġesu qal se nibni l-Knisja tiegħi u xtabi tal-infern mhumiex se jipprevalu kontrija. Mhux se jelbuha. L-istorja hija dik li nistgħu nħarsu lura u naraw kif iva fejn ippenetra u fejn ġie mħadda l-Evanġelju hemmhekk sar il-ġid. Hemmhekk il-bniedem għex uman u mhux salvaġġ. Alla li jibda jittrasformana minn issa u jħejjina għal glorja eterna tiegħu. Wistin ta' Epona meta dan għex fi żmien meta l-Imperu Ruman kien qiegħed jisfaxxa u jikrolla. U n-nies kienu bla tama u kulħadd mamma mija se jiġri l-Imperu Ruman ilu hemm 1000 sena u issa qiegħed kollox qiegħed jiddiżintegra, kollox qiegħed idub fix-xejn. U Wistin ta' Epona kiteb naħseb l-aqwa ktieb tiegħu De Civitate Dei, il-belt talla. U ta' spjegazzjoni, anzi interpretazzjoni ta' x'qed jiġri fid-dinja bħalissa. U Wistin bl-erf mod lilu ipenġilna dir-realtà. Jgħidilna
bħalissa. Minn Adam, mimdu ħalaq Adam, sattin miġa ta' Kristu. Il-firxa kollha tal-ġrajja umana fuq l-art tikkonsisti f'żewġ tibliet, il-belt tal-Alla u l-belt tal-bniedem. Hija stampa illi tibqa' tiftakara, għandek il-belt tal-Alla hija s-salta tal-verità imsejsa fuq Kristu rixuxtat. U għandek il-belt ta' id-dinja miżmuma bil-qerq u bil-biża'. U dawn iż-żewġ tibliet ma jitħaltux flimkien. Alla jaf minu mi jappartini għal-belt tiegħu u għal-belt ta' id-dinja. Imma kif qed jiġri propjament aħna mħaltin flimkien il-fidili u l-infidili u li tiddawl u li tidlam. Vera? Sikrana u qamaħ ta' fuq l-istorja. Imma s-separazzjoni se ssir u Alla jaf il-dawk li huma tiegħu. Jaf il-dawk illi appartienu għal ibnu Ġesu permezz tal-fidi tagħhom. Meħabba fekk il-Knisja mill-bidunet mindu bdiet tipproklama u xandar il-maħfra tad-dubiet permezz ta' Ġesu Kristu. Soffrit il-persekuzzjoni. Għaliex il-persekuzzjoni? Għaliex in-nies lil Pawlu ħaġruh kemm il-darba. Sawtuh l-istess l-apostoli kollha. Kollha mietu martri, mewta ħarxa, mewta makabra. Il-Bartilmew, per eżempju, jingħad illi għaxrulu l-ġilda. Għad tifhem? Pawlu qatawlu rasu. Il-Pietru salbuh rasu l-isfel. Kollha kemm huma ħlif Ġwanni li miet bix-xuħija. Imma rafu wiċċu wkoll. Sofra l-eżilju u x'ma esperjenzax minħabba Ġesu Kristu. Dil-persekuzzjoni tinqala appuntu il għaliex għandek dil-klaxxjatura la semmejna fil-bidu. Din tal-konflitt, dil-ġlieda. Nafu ma ħajrbaħ ġlieda, kultant ngħidu nafu ma ħajrbaħ ġlieda, nafu. Il-ġlieda diġà bdiet tintrebaħ. Il-ġlieda bdiet tintrebaħ mindu Ġesu ħareġ mill-qabar. U l-ġlieda il-rebħa din nipproklamawha kull darba l-Ġesu li ngħidu l-Ġesu ħaj. U għattama tal-bnedmin. U għadak li qal jien huwa l-qawmien u l-ħajja. Jemmen fija volja jmut jerġa' jgħix u min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Għax il-mewt fiżika ma tweġġanix. Ġesu neħħa x-xewka, neħħa t-tingiża tagħha. Il-verità tista' tiġi arrestata, tista' tipprova nies jippruvaw jaħbuha, imma il-verità kull darba taħrab. Bħalma Pietru darba kien fil-ħabs, l-għada Erodi kien biħsib li joqtlu. Kien diġà qatel il-ġadbu, issa qal imiss Pietru biex noġob il-lut. Tal-politiċi għandhom ħabta jagħmlu hekk ġifieri biex jinoġbu man-nies. Tifhem. Pietru minn għalih ħajmut, imma kien rieqed bħal baby innoċenti fil-ħabs. Tifhem. Imma Alla bagħat anġlu ħarġu mill-ħabs. Pietru ħaseb li qed joħlom. Ma setax jemmen. Il-verità tiġi arrestata u Alla kull darba il-verità iħarraba. Rrid jinqeda bina nies dajfa, nies il-maħna xejn fl-aħħar mill-aħħar biex nikkonfrontaw id-dalma u ngħidula id-dlam qiegħed jiddi. Id-dlam qiegħed jiddi għal dawk li jemnu u kif nemnu. Nistgħu bil-fidi nittawlu fil-qabar bħal ma għamel Pietru Ġwanni. Tiftakru għal-istorja? Bdew jiġru tnejn waslu fil-qabar bla nifs, daħal Ġwanni t-tawwal, imbagħad daħal Pietru u ra il-faxex imkebbin pulit li Ġesu kien mitfun bihom. U l-maktul li kellu madwar rasu imqiegħed għalih. Raw bajnehom. U għalfejn m'għandix nemminhom. Nemmen il-Bosio li kiteb dwar l-assedju l-kbir u ħallina rakkont nemnu kulħadd jemnu il-Bosio. Forsi ma smajtux bih. Nemnu dwar l-istorja ta' Alessandru l-Kbir. L-istorja għalhekk tinkiteb biex jgħidulna x'ġara fil-passat. U allura il-Vanġelu
اللي aħna ingħatajna biex nipproklamaw lin-nies huwa nar illi jdewweb kull ġlata. Jaqbad, jibqa' jaqbad u jaqbad iżjed u speċjalment meta l-irwiefen tal-infern jonfħu biex jippruvaw jitfuh aktar qabduh l-Evanġelju. Aktar qabduh. U allura x'ħajkun l-appell tiegħi? Sib il-verità. Sib il-verità. Akkwista l-verità. Aqbad sieħ magħha. U titlaqix. Tarmijiex, tinnegozjajiex. Il-verità mhux aħna nagħmluha. Ma nistgħux nillapazzaw mal-verità. Jiena ħobb nivvinta r-riċetti u kull darba naqla komplimenti negattivi. Ma tistax tibdel il-verità. U l-verità x'inhi? Il-verità iddur ma dal-fatt kbir u grandjuż. Ġesu ta' Nazaret u mqajjem mill-mewt. U qed jgħidlek int miegħi jew kontrija. Il-għaliex id-destin etern tagħna jiddependi fuq dik il-tweġiba tagħna. U iva, rrid nżid ngħid li t-tweġiba tagħna jekk hija iva ngħidu iva il-għaliex Alla jqanqalna biex ngħidu iva. Alla jqanqalna. U allura jew nagħtu tama lil midinbin f'qajrin għam jista' jkollhom il-jottijiet tagħhom u l-Lamborghini tagħhom u l-vilel tagħhom f'qajrin, spiritwalment huma f'qajrin. Li ngħidulhom għandi stedina għalik ittawwa fil-qabar u ara l-qabar vojt. Ara l-qabar vojt. Ħadd la Pilatu u l-Għajfa u Asħat ma qalilhom id-dixxibla di jgħidu l-qam il-mewt imma araw il-katafru hawnhekk għadu wara. Ħadd ma għamilha. Għaliex? Għax Ġesu kien glorifikat. Ma allura x'tippreferi? Falsità komda għalissa għax il-falsità hija komda. Il-falsità teħilsek ma' ħafna nkwiet temporanjament. Jew il-verità konvinċenti li bija tgħix għall-eternità. Il-reżurrezzjoni ta' Ġesu timplika kontabilta. Poġġina direttament qudiemu u nafu illi huwa s-Salvatur tagħna u wkoll imħallef tagħna. Li Alla għajmu bell-imwiet biex jagħtina prova minn qabel li huwa l-imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Hekk jgħid Pawlu, Rumani 14 vers 9. Għal dalan Kristu miet u reġa' qam sabiex ikun is-sit kemm tal-mejtin kif ukoll tal-ħajjin. Ġifieri il-mejtin għadhom jgħixu quddiem Alla. Huwa Ġesu huwa l-imħallef tagħhom. Forsi għadek ma tafdax fi Kristu. Forsi qed tgħid irrid aktar informazzjoni, irrid nirriċerka aktar, ninvestiga aktar, però insomma da. Ma naħsibx li din hija problema tal-intellett għax ma fimx biżżejjed ta'. Għabek qed tgħix Malta u smajt u qrajt m'hemmx tifhem, storja tifhimha. Il-Vanġel huwa storja. Il-Vanġel huwa storja. Storja tifel ta' 3 snin jifhem storja. U Alla għalinna din hija l-istorja tiegħi. Illi ġrat fostkom għal ġittakom. U allura le mhix problema tal-intellett. L-iskrittura tissodisfa lil kull min jinvestiga u jgħid hija dini. Il-kelma inkomparabbli talla. Il-kwistjoni jekk għadek ma temminx, jekk għadek ma ġrejtx lejn Ġesu Kristu biex issib ir-refuġi tiegħek fih, il-kwistjoni hija r-ribeljon tal-qalb tiegħek. Il-qalb indalma tiegħek. Il-qalb indalma. Hija tajt bħal dawk il-nies tal-parabola ma rridx il-tas-sultan jirrenja fuqi. U dik hija traċedja. Ma rridx il-tas-sultan jirrenja fuqi. Meta Alla ħattru biex ikun is-sultan fuqna. Ir-ribeljon tal-qalb. L-aħwa, l-Evanġelju nożżuh u rridu ngħixuh. L-Evanġelju li jibqa' jiddividi u jifrat il-bnedmin. Lemin xelluk. Ħajbqa' jiddividi. M'hemmx tara, ma nistgħux nagħmlu kompromessi u nħaltuhom flimkien, ma jitħaltux flimkien. Id-dlam u d-dawl ma jitħaltux flimkien.
الله اللي في البدو فرت الداول مثل فيرا ورا اللي خلص موتوا الارض وبدا لو اليوم شامل فرت الداول مدلام تيدش كيف اما كامل هيك كامل وقعدوا يعمل صلون الله اللي الداول يريدهم اللي يهرجوا على الداول يعيشوا في الداول ويوفروا طعمة للدوك ليعادهم في الدلمة. آمين.